Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Guys, hello and welcome once again al Bitcha Pixta. Etni nota difett. Fajta bl-Inglis. Nota difett. Inti? Le, etnej li aħna biex naraw li l-nanfusna, esna etni nħarsu lej Ġesu Kristu. Ma taħja fija. Guys, bajtu bacon ġejna u għek sissatna tajjeb et nħudu pjaċir għallu folija lajna xena għatret su għek. Wija, isma, apparti ċajt, jina sib barxa fuq il-karozza men, għatma Vera? fħajti. U s-soltu ma tajħu s-barxa ħat, linja zaħira tkun. Di kienet tonda men. Eżat, foxx il-bajtu bacon, forzi. Eġiviri, jina sab timestamps puna xetna tul idejat. Anyways, laħwa biex forsi taraw edin aħna illum fin-new studio tana u ħajżanżanulna is-Sinjur Joseph Armani! Very good, thank you very much. Oġbok il-xogħol hawn kif jgħidilek, nice. So, yeah, very nice. Like it, Ġu. Tafu teħdu pjaċirin. Yes. Sana biċi del-mike, ek, Ġu, għan nisimaw sew. Eżatt, Isma, aħna nħobbu, aħna fil-verità, għax ħafna jajruna, xaħna ek u misoġinistiku, aħna rridu nkunu dejjem politically correct. Agreed. Dawn l-affarijiet. Ġaħna li l-ek, sen sejħulek African American. Half-cast. Ma li, ma għax half-cast instama iżanor mill-low, il-meċ dwejja. African American, namru Ma dan Amerikan. L-American minn fejn xikta, ma di. African Egyptian. Meħ, missir Eġizzjan, ġifiri tista. Ma African Egyptian tajjeb. North African. Jo, Egyptian, African. North African. Iswet! Ola sekku ħanoqdu neżagġeraw nilabu. Production meetings u l-diskut, u l-nasija di. Jiena oħxol. Inti jikraħ? Armani jismetu. Isma. And I'm proud. Of course. Ja fil-mija. Aħna proud, zanzanna l-istudio għet nittestjaw il-kuluri. Jiena kontijat il-Kolombja milux. U ovvjament il-Kolombja hemm ħafna suwet u kien hemm wieħed jaħdem magħhom għandhom ħajt ta' ħafna nies dana fejn naħdem l-impjegati u kien hemm wieħed ostja kbir eżaġerat u r-ġat li jużaw tiegħu kien qiegħed il-ġim u dof salla kien jiġifieri kbir. U mort fuq il-manager tal-post qedlu dak minnu dak qatt ma rajtu tipo għalli li wieħed Etlu tisfel li jem ritrat wieħed, u x'inhu dak x'inhu? He was baiting me. Etlu dak ta' xaru twil, u x'izjed għandu. Libes għal-sit begi. Għax beda jindur, etlu dak il-kbir. Bat għalli negro. Imma because over there it is not a problem. Infatti darba kien football player milux li għajjat xaħt abjad negro, there is just something it's like a common word between them. Neg, right? Mux EGRO, mux te. And it is what it is. I could feel you're uncomfortable about it. Dej, tħossa. Ġabni. Bulu t-stazzjek. Ma kellek kassilek inti I mean, growing Meta up. kont zaħir. Hemm ħafna ignoranza, brother. Pero, ismani, jina meta kont zaħir, nitkellmu fl-80s, sawa, kont year 4 għandikun, year 4, u kont bullied ħafna. Kont l-unika tifel iswed fil-iskola, dak iż-żmien, bħallum multicultural taf kif hemm iswed mill-bojjat illum xi kultant fl-iskejjin. Mur San Pawl, pereżempju. U niftakar mort id-dar u l-ommi qed ma rridx imur tiegħek skola, ma rridx. U ommi niftakar Alla jafrilha kienet għamlet li tok, għalt li poġġi bil-qiegħda. Poġġejt bil-qiegħda, bil-fikċina. Għalt li għanna 2 options. Għalt li option 1, għada niġi l-iskola, nitkellem il-headmaster, Kisser jgħajat jibat għal-ġenituri ta' dat-tfal, u naqlalhom il-ħara. Għalt li però, hemm konsegwenza li għadin, għalt li
l-għada ħatkun waħdek terġa'. Ix-xebalata, It-tieni option kienet għalt li minn għada inti trid tkun l-aħjar f'kollox. Proset. Għalt li u bekk meta jiġat jgħidlek wiswet. Ejlu jien iswet, imma jien aħjar minnek fil-mezz, aħjar minnek fl-Ingliż, aħjar minnek fl-isport. Very true. Mhux biċċajt qed ngħidilkom, it was a life changer. Jien minn dakinhar Għatajt li jgħad fl-axjar f'kollox, ġivjeri. kull ma għamilt fajti, jew biex nirbaħ, jew xejn. Il-mezz kif ġibtu għaw level? Ħattajt li l-ek. No, but it is a very, very good, għax ovvjament dana, di just fucking blatant ignoranza u ġifiri. Imma, unfortunately, hemm ħafna minn daw l-affarijiet u għataw il-fucking idiots. Mux daqs qabel ta' Le, thankfully not, għax qabel konna ħażin. Illum il-ġurnata kważi għas jaqbillek, għax illum kważi qed nelbukom ta' we're taking over. Ma kammu razzista. Ma vera, Kammu razzista. Isma, temmen imma Joseph li li titċajta b'daw l-affarijiet, temmen li it will also help ending racism tipo ending. Li tkun okay fuqha, jien nemmen li. Jiena naħseb inciting hatred. Jiena naħseb you can easily tell when someone is hating. Exactly. U diki, u jiena persem jien konni lab mal-Marsa, u kien hemm wieħed Basil ċipwezi Niġerjan ġie, miskin alla jaħfirlu miet ukoll kienet jiġri kellu problema genital defect bil-qalb miskin. U dana kulħadd jiġifieri waqt it-training ir-razzizmu tal-bliħ ġifieri. Ejja, kif se id-dar bid-dingi Basil u hekk ġifieri kulħadd Basil xilli bumok inti. Malti razziz pufta. There was a good banter. Imma dawna kien jilabu futbol flimkien, meta jiskurjaw jitanqu, jinħaslu flimkien. Dik problema kienet għal sħabu mela. Infatti kolħad bil-xismu qoddim Qabel inkomplu. Importanti ringrazzjawna għal-sponsors. Insejni jom erġajna, vera. Daw l-affarijiet inti tittu. Tikdbinna, ma tal-insa. Mela ngħidu grazzi waħda l-sponsors malajr. Għanna thank you l-Olympus tal-microphones. Thank you l-Olympus tal-microphones tal-Rodecaster Pro tal-headphones color sabiħ li jatisimaw minn għanna L to Z Electronics fej tawna l-air condition u il-beautiful laptop sotto zero tal-goodies li għanna l-umana, l-kafejiet, il-solt. Jiena qabel ma ġejtaw. Kellimna ma' sħabi u hekk kulħadd ġifieri preparani moħħu kemm ma rax jagħmlu. Imma il-common comment kien jekk kellimt għaxar minn nies. 7 minnhom qalu li l-losti ħajtuk donut ta' sotto zero. Iżi għettejt fi żmien id-desert tal-losti ħajtik Mars. Jiena ma rajtix daqshekk xi ħaġa, imma it's impressive. Doing well. Impressive. 7 minn 10, Zidolhom il-prezz. Grazzi l-Online Intimates ukoll, parti mill-sponsors tagħna wkoll DK's Factory, Patrick Prince li quite new with us ukoll u lil Matt Raforis li Għanna l-Mad Dash Photography sibu kull imkien. It's in wedding season issa ġifiri u ftit wara jkun hemm id-divorce season. Ġifiri jekk għandkom bżonn ritratti, be it whatever type of fun times hemm dejjem il-Mad Dash Photography hekk isibu kull imkien. Thank you very much, Matthew, tal-sosten. Konna qed nitkellmu fuq, it is a bit of a stereotyping dil-biċċa xogħol, imma konna qed nitkellmu fuq wash out xedulhom. Ix-showers u hekk meta tidħol inti tilab futbol, inti għamil żmien. Għamil żmien niftakar anke miegħi kont ġej darba. Imma ma konniex nidħlu nieħdu shower wara flimkien. Imma di. Ma jiena ma nħobbx nintimida lin-nies. Eżatt. Allura jiena is-shower dejjem id-darħat. Biex ma weġġa lil ħadd. Imma vera żobkom da. Ejja jdilu ċara. Ilu ħansaqsi da. Għajdlu di, Isma' din il-ħaġa li dejjem issaqsu. Iskom ma tafux. Intom il-bolot. Iskom ma taqalx xemmada hemmhekk il-question mark. It is obvious. Imma ifhem. Jiena qed nipprova nara x'nagħmel, all right?
biex inġib li ġo pożizzjoni tajba. Jifimni issa, ġo, jifimni. Jara, ħan kelmek, jek t-semmes ma jikbirx. il-ħaġija. Ma nidru xajri. Għax vera, jiena meta kon zaħir, ommi kienet għajli kulħat ikber, u kiltu xej ma kiber. U problemi għanna. Imma inti, Joe, per eżempju, jien naf, I mean, tina sajzeja. Sajz tijek, u għat ma kajjiltu. Ulluto. Imma per eżempju, jien naf, daqsbot tal-Heinz, per eżempju, Oħxon, l-oħxona tijaw, Xona. Tijaj palatun il-botta Heinz il-back beans iż-żar. Tal-5 grams. Per eżempju, naf. Isma. Ma daw il-kannoli. Għajdinna, per eżempju, zoma li ma namil straġi. Per eżempju, nikkalkula. ħajidru. Ma nafx kux ħajidru. Neħidu l-affarijiet. Għoddim tijak. Per eżempju, U poġġi l-mobile ħajkunu għek. Le ħanġdu jgħor fil-kas. Le, isma' ħankelmek waħda, isma'. Zom waħda. Min ikollu dak is-sajz, ikollu difett. Sawa, mux normali. Iġi anka s-suwet. Jek per eżempju inti ġilet rajt xi porn. U tara x'juħroġ u bum. Taf ki dak għax mhux normali jew ta' ġifieri mhux kulħadd hekk. Le, Alright? Għajdinna bej. Nibifimni, ħafna tnejdlek u neħħi wieħed u. Lalla ma tajjeb jgħataw. Għax ħazin, ġuż, għaraw il-comparison. Jena jkolli najt, eta għajjumuni, għalli li ġiviri, et jgħid li daw l-affarijiet. Kika kollu, ġifiri ma tistordix ma tajqum lek. Għax bil-lamont ta' dem li jinsillek, emmek ta' il-problema, meta jiena għalek il-nobot immur il-ġim, għax jek immur il-ġim rin il-bezel għalċit naqra tajt. U taf kif il-ġim kunem, taf kif ġili kunem xie nisa jitrenja u skin tight. Il-natura tar-raġel, u fimni, ma konetta, ħazin billi tara mara sabja. Bil-fors, u teċtaru hekk. Allura nevitaħ il-ġimjien. Il-ġim, ma xie zobbok talla fl-spandex. Jena kont namilla ta' bin ruħi li niddejja imur per eżempju outings tal-iskola ġdak izmim l-iskejjel. Meta konna nkunu l-outings ġir konna nkunu ma' nisa. Kont nibża mmur bitreksu ta' x'kienet is-sikkata. Kont namilla ta' bin ruħi. Għax ma tantx kien jidher dak iż-żmien xogħol ġifieri ma kontx. Għax kont toħxon. Mhux għax kont toħxon biss. Libdej tajt inti vera, I mean, it's well known by everyone. U per eżempju Malta, meta jiġu l-Amerikani, niftakar meta kont il-mur żgħir, jiena kont il-mur paċi, jiġu l-Amerikani, bastimenti b'Amerikani. U kull mara bajda ħoxna li hemm. Ejwa. I'm sorry to say, kull mara ħoxna single li kien hemm, kien tara ma' grupp Amerikani. Ħafna minnhom ikunu iktar suwet mill-li bojot. Imma. Inti jenitek dik li. Ma nisma l-ħassin. Zom waħda, zom. Din ta' għax tara mara daqsejn imbaċċa ma' jiswet. M'għandix taqsam ma' xandu bejsa sewa. Agreed, process. That's a different story. Dik għax il-kultura tagħhom. L-Amerikani ħobbu l-ħoxni. Yes, agreed. Il-North Africans ħobbu l-ħoxni, no. Agreed. Jiena twilit l-Italja u trabbejt Malta. U n-nisa dejjem znelli joġbuni. Daw il-North Africans ħobbu l-ħoxnin, ġifiri għax għandhom jisu ta' glimpse ta' xieġri meta jkollok ħafna ikel. Għalek jħobbu. Fimni, minni. Ikret razzista, sorry. Provide, I tried to wear the joke properly. Ma tantx ħarġet tajba. Spoon, meta jkun hemm xi ħaġa ovvja bħal di. Dik il-neħwa. Zom, eċ il-mikrofon tiegħek ħan isimgħu. Ma ismani, meta jkun hemm xi ħaġa ovvja bħal di li titneħħiha mhux tistaqsina tneħħiex. L-aħħar darba staqsina xi ħaġa li mhux titfana l-ħabs jistgħu jiġu wara l-familja tagħna. Għattawna, mux jarrestawna. Armani, inti, alright, n-nis Maltin draw, imma ġil għalu l-eko back to your country, għajt il-verita.
This is a standard joke in Malta. Jiena Mux b'joke, bis-serjetà ġil qalu jilek. Imma mhux go back to my country ta' jiena minn dejjem hawn kont. Ġifieri Ma qatt ma qalu jilek. u ġieli jiċċajtaw. ċajta għalejt. Per eżempju il-ġoj. Tgħid kemm hob jiċċajta biha diku. Jgħidilek il-joy. Il-ġoj per eżempju jgħidli biex sejr bid-dajsa. Il-ġoj antipatku. Jena naħseb li this shit if the more you joke about it and the less attention you give it, the better it is. Imma però ħafna nies kif edna qegħdin jagħtu attention. U infatti għandna video aħna minn hawn wieħed li jagħti ħafna attenzjoni dwarha u dan ħanulek biċċa reklama u biċċa video li għamilna intervista ma' xi ħadd li dana ma tantx qiegħed. Darba minnhom konna naqra ħfief l-uffiċċju u biex nimnew naqra ħin morna niġġakjaw erba' klandestina minn Birżabbuġa. Ħarajlek ġitna tajjeb, għax kellna l-klip kien ilhom ġimgħa bil-ġuħ u tiskanta kemm joqgħod attent kelb fuq Stonku Vojt. Insomma xi wasalna mal-ewwel kien hemm grupp ta' żgħażagħ isawtu tifel miskin, da tifel. Massakru, massakraw tifel. Imma kollha kellhom passaport Malti, ma stajna nagħmlu xejn, għajna żejrin u ħallejnihom jieħdu sija pjaċir, why not? Wara li rajna tleġ li diet 16 stupru u żewġ omiċidji volontari, fil-bot rajna grupp immigranti illegali. Dasek. Dak il-ħin kanna namlu xi ħaġa jien mal-ewwel tħadd bġebbu cross kien hemm tfajtlu x-xedaq tajtu daqqa ta' ponna oħra ma qamx għall-oħra. Sieħ bi Steve daħal flying kick bellezza, bellezza flying kick kienet. Mbagħad kien hemm Simon u Matthew taf kif żammuna qamana ma mbagħad ħareġ Joe il-King ta' ifaqqa ħaddu kienu ifaqqa l-alla minn faqqaw. Kollha qbadnihom. Il-grupp kollu kaxkarna. Itnej l-huma. Ħaduget! Xi konna fil-van sejrin lura l-airport. Għax konna nagħmlu qabel, ma konna ngħidu l-ħadd konna naħtfuhom, duhom dawra masking tape, dawra oħra search and seal, pakket iżewwa, sibu l-ewwel airline low cost u nfhom fuqhom lura pajjiżem. Insomma, xi konna fil-van kien hemm wieħed qal li lejla mhux qed tarafni, jien Joseph Armani. U jien indoq din il-mużika. Għatlu isma sieħbi, dik mish mużika, dak storbju. Amma ħanajlek, avvanzajtu mit-tambur, proset. Impressionajtu. Bum. Dak il-leli laqam il-ħaj izlem. Man tkunx tagħmel. Man tkunx tagħmel. Isma' I never expected that coming. That is what's good comedy, to defeat expectations. Dik il-comedy tajba. Mela, naħseb qed tiċċampilhom li biex tiddiżownjani. Għajli ma. Ġax, kana tittara. Ħanejdilek ċempillek, ċaw. Ma tistax issib il-numru ta' Steph. Steph minni, ma nagħtija. Ommak bati mill-Alzheimer's. Wow, isma' JD. Number ta' daddy tafu. ċempelna għal-ommi Steph. Għax nesit il-number tijak. Sit il-number tijak. Toġbok il-professionalizm. Dina sigurak mus-sena ta' barra. Ħallija, Din ħalluwa ġewwa. Ħallija ġewwa, bħal ma tħallih ġol mara tiegħek. Ħana elbu naqa fuq suġġettna iktar forsi għadċetat mill-Maltin. Dawna kulħadd jitkażab kollox hija dal-aħħar għall-IB. Mela, ħanitkellmu fuq ir-razziżmu. Le, għawek issa DJ Armani. Joseph Armani. Dita DJ. Ma mhux hekk kienet jew le. Qatt Armani. Tiegħi fuq żgur Joseph Armani. DJ dejjem qatt maħmel tajjen dita. Ostra, okay, all right, sorry, torti għaj. Skużana, Di dejtu, xbajna Di il-problema, di għaj konna daqtaw. Ma tafx li isek tmur, isek jgħet il-qorti. L-avukat xwireb. Leta.
Jina just Michael Schwire. Jew doktor. Doktor. Għadek id-doq, you're still active, right? Le. Mela, professional tajt, li jissa għana sentejn, issa għandlejt kollox fidejt tifel. Yes. Imma għadni involuta xadni għallem, ġifiri xorta għanibqa fi-xena. eżatt. Il-mużika għat ma titlaq minn ħajti imma u għandi l-tifel ġifiri li jtizomni dejjem ta' kif. Et-trawmu ġifiri, juri. Naħseb dal-waqt jibdellem li jissa. Vera, diġa, Birikalla. Issa kam għandis minn it-tifel? 17 għala issa. Mela. Immilu jdoq, għallimtu meta kellu 9, dejt nitnalmu. U meta kellu 12, daq Tomorrowland. La, 12 daq Tomorrowland? Ta' 13 daq Kemm il-petest jappuxjajt men biex iddaħlu fid-dinja ta' drogi. Isma, ħan kellimku, tajba di jemma. Vera tajba. Għanejdlek, għax punt illi taf kem nintaqa maħħa din nintaqa ma dal-komment, jew b'mad il-mistoqsija, jgħidu li istja tifet ma tibżax, istja qed daħlu f'din id-dinja, ta' drogi. Issa, jiena risposta tiegħi dejjem tkun DJ biso drogi? Le. U 99% ta' daw in-nies illi saqsuni ikunu jieħdu drogi. 100%. Almost DJ. Very true. Inti qed tgħidli. Eżatt, le. Imma jiena t-tifel għallimtu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Jiena nemmen illi jekk inti kollok bilanċ fajtek u taf x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, mhux qed ngħid m'għandux pjaċir għall-ħares jgħoddi drogi. Mhux hekk, eżattu. Imma Hemm ħafna iktar. It is what it is. Ismani, illum il-ġurnata m'għandniex għalfejn da min joqgħod jaħbideħ wara daru. Ipokrita, sewwa. Illum tant kemm saret komuni l-biċċa tax-xogħol, minix qed ngħid li jien qed nissapportja sewwa, min qed nissapportja. Imma illum ma tuħu xej bikbit, naraw fuq l-aħbarijiet għadna ma rajniex Malta. Eżattu. Alla assisin l-Italja. Kulħadd għatija. Xiex bil-kok. Mela xenu. Mela. Taf kif? Jħart pressjawa forma tostja. Ismani. Il-Parlament l-Ingilterra. Il-Parlament l-Ingilterra. Tipo kienem skandlu. Ġifiri, mux narġanejt, jiena mux qed nissapportja. Ne. Imma. Impossibbli s-sawat. Imma il-bicċa ta' xogħlija il-lum ma tieħu xejn bi kbiru. Ma Sibt spul. Sab xi ħaġa da. Don Francesco Spagnesi, Eżatt. who used to serve in Prato Parish, had been charged with trafficking and importation of cocaine and drugs known as GBL. Mela. F'dana, sexual, zomax kienem saċa sexual activity. It resulted from investigations by Italian police that the drugs were used in festivities characterized by sexual activities. Iġvi dana, Alla jbirku, għal-fader, għala jba ħafna. Dak għamada, dak il-ġisem ta' Kristu. Flok iċ-ċensir mux faħma jitfawidu. Eżat, għalla drogi kollim kien. U meta titħol t-dibja ta' fin t-dibja jdejk fl-ilma u tamel il-ksali. Vettel l-estijos, Rajt affarijiet kefi waqt partisek, Joseph. Ħaġa saqsim malajr, inti it-tifel, għalfej ma għamiltlux par kif għamlit l-kommok, ġifiri, ta' tiħi two options, mela tgħidlu ibni. Għamiltilu. Fin nistaw immorru parties insiru għodi malla fl-imkien għamlu ġematajn. Ħanejdlek, ismani, kombinazzjoni. Ġimatejn ilu għadu kif issajnija diska ġdida, laħat uħraġ dal-waqt. U kellna online meeting mal-label manager. Astja actually signing up. U dan, peress li jinkont involut, u għadu underage, allura jen bil-fas kan jinkont involut. U beda jara il-bond li jen bejnietna. U jisu
rrit jimmenterjaħ u talab il-permess li għalli nistantiħ parir biex jikber iktar fil-karriera tiegħu. Yes. U għallu, you have to work hard every day. Sħabek, ħajkun hemm momenti fejn sħabek morru jieħdu bażu inti ma tistax għax inti għandek il-commitment, always stay sober, u darble. Allu, that's what my father always tells me. Bomba. Ħantik parir jiena issa. Jekk ħat tibatu mentorship tibatu xan PDD taf ġiħl-ostja. Le! Għax dak affarijiet heavy su għet jgħamel, u problemi kollu t-tifel, għax dak jek jħobbom jisu, dak u l-ħajdut, Tal-biza. Heavy stuff. Rajt affarijiet heavy waqt parties rajt. Ismani, jena għamil 4 snin neħx Berlin. Ija il-mekka tal-clubbing Berlin. U jena mort fl-aqwa żmien, ġiviri, tipo... Mill-lejber, Ella kemmi vojta. Tajba, dik skirt dak għan emmen laboristi minn tina balla views. Tajba, għalik. Emmek, di party never stops, ġifiri mrajtu affarijiet, u liktar imma. Illi ma ninsaqat, ikolli najt li ħassejtni daqxejn intimidat u koll. Jina kont resident. Kit Kat Club. Kit Kat Club. Ġiqat ma smajtu Gay bih. club, man, bil-fors. U fetish club. Bil-fors gay club. Fetish club. Jina njorant ħafna fil-clubbing scene, vera njorant. Le, dan huwa icon, dan huwa leġendarju. Ok. U minnu mbagħad inħoloq Bergain. Ġifieri Bergain, ġiri smajtu bih Bergain u għajja. Jina. Insomma. Dan kien għadu, insomma, klab illi ġofieħ biex titħol, jew titkun libes latex, jew inkella, jekk tkun libes normali, l-irġiel iridu bil-forsi neħħu t-top, jitlu bżaqom barra. Isma din. U darba minnom, u jien kienu jitlaw ħafna sħabi minn Malta, dejja, u darba kienu weekend fej kien imisnin doqqem, u tala ħabib tijaj, mux ħansemmi, ismu, Mela, le. għax J-Joy. jispora. Le, J-Joy ġemi għajem. U insomma, u jena, metlux fejħaddo, sawa. U marna wasalna, u bidej ħares. Ebu jirdaw, taf kif? U bida jara l-kju, taf kif? Eżat, kat bil-latex. Bil-katini għaw il-nisa. Insomma, għalli għaw fej il-libba ġibni ġow. Għetlu taħalli fidi, Ma darba d-dejt minn esperienza. għetlu inti, għetlu issa inti. Għatu għat miħaj fil-DJ stand. Għetlu ġifiri, għetlu ma rritintik surprise, u ma rritx. Insomma, u deħlin. U jena, konċert li security jien il-DJ, għajħallin indaħal siħbi, libes normali, imma ma kienx il-kas. Illa, kellu jinsa. Allu, titneħi. U daħares lejja minn, għalli, eċħana, għetlu tittiġbija, għetlu tittinżaw. Insomma, u neżal imizda. U da vera jistħija, Isimawni, għalla ħares tkunu tafu minnu, għax Famuż da. Dan u influential ħafna fil-scena tal-mużika, sewa. Prova naħseb, mux Issa, ibqa waħsbu. Xon emma Who knows? Għax ħajaradin. ħajara, le. Insomma. Ma nafx jistħien il-dak. Le, dak jistħiew. Għasef sinu. Kif binna Howard. Jek jistħi Howard ġifiri ma nafx. Ma nafx. Ma insomma. U nidħlu. Daħal dejja insomma. Ħanibda ndoq. U bdejna naraw kamera crew. Diħlin bil-kamera su jissettjaw u hekk. U fid-daqqa il-ħin jien indoq titħol Eva Enger. Tafu minni Eva Enger?
Tinstemma mara bżejzit kbira kbar ħafna. U rabjat. Classic porn star. Classic porn star. porn star. Mish tallu, għallum manda żmien. Yes, yes. Tipo. PJ, mux kullħat tantu żmien daqsek, bro. Għajat jgħetinnax ix mu tiftakrux, kif mux tajku. Tipo Lisa Ann. Mux di tal-axħar. Dik mux ħazin. ħanar, Jimmor tal-axħar wahda, dik. Di kif ma nafix, għajn. Tidħol di Eva Engel. Kienet bil-jisab, għawskotek. Kienem isu sufantont, mish sufan, isa sodda. Fej ma fid-dance Ġal floor. club, In the middle of the dance floor, ġifiri. In the middle. Inza, jiġu 5 suwet. 5 suwet u għalawla il-fundamenti u jiriddo. U pieċi. Listen. To be fair. Rajna kif inhi. So, beyond the tables fucking turned and Germany. Fej għandek is-suwet qed jaħxu l-bajot u l-bjondi. Domination assoluta. Bella, spoon, take note t-tattili ħalqi u kol, Heavy. Nispiċċaw bil-ħara. U ġabuha fuqa. Mel! U madwar, u tista timmaġina lil-dan, bil-kellim jgħaj, kif ħal u s-seda Dimask. U tal-li dana kien club fetish. Għadu. Taħseb ma kienx hemm xi ħadd qed iġġerriħek. Normali, jo. X'ġifieri normali? Normali. Inti. Il-numor tix-xogħol, batt is-62 il-bax minn buġibba sant il-marsa u normali kien hemm ġiex minn nies iġġerruh fuq wara. Normali ħaqala ġo klab. Imma dan il-klab kien. Dak il punt tal-klab. Inti qed tara mara qed jifqgħu taf kif. U x'mara rajtu għad il-mara. Yes. Tipo, ma teċċatax naqra ruħek jieku. Iżżom lura inti. Jekk hemm 5 mitruħ madwari, mhux se nittefa' naħseb diffiċli hawn, eżatt, 5 suwed jaħxu dimna. Ismani, kien hemm okkażjonijiet fejn kontet indoq hemm darbohra, kien hemm nies qegħdin jaħxu taf kif u isaqsuni nkun fuq id-DJ isaqsuni qatt ma morta. Ġifieri. Yes. Jekk irrid niġġojnja. Imma taf kif? Bil-flok tal-Juventus. Jastaw. Meta ġimmi enjoy. Enjoy. Is-suwed jaħxu lilu. Il-ġoj, eżad, tgħid bin-nuċċali ġoj, tgħid. Isimgħuni, let's make it a point. Taf kemm kelli żmien, no? 22. Yes, Kontatni. In the prime, u kulħadd ħawat ħafna. Jiena pereżempju kont inmur l-Exiles. Kif? Affarijiet jiena ħawat ħafna taf iż-żmieni. Mużew. Ġieli il-bass fuq l-adba poġġejt jiena. Bħala clubbing scene, kif tara Malta bħal is-semma? Għax kien it's different, the clubbing scene. Titnejt dak il-verità? Fimni, aħna qegħdin hawnhekk qed nitkellmu. Mela, mhux hekk open. Ma jisma' laħad. Ma interessanix xi jaħsbu fuq l-ħanejt, imma li l-clubbing scene hija moħħxija. Eżatt, all right. Illum għandi dispjaċir żgħir meta semmejna lit-tifel, mhux dispjaċir, imma ninkwieta għax tant kemm hija maħmuġa il-clubbing scene lokali illi jiddispjaċini għalih. U dejjem ngħidlu il-dispjaċir tiegħi huwa illi int m'intix ħadd tgħaddi milli għaddejt jien għax aħna tant kemm kellna upbringing u clubbing scene tal-ġen
illum il-ġurnata, aqqas jafu ġiġifieri, ta' Le. l-affarijiet li għaddej. Ja, biċċa minna l-ħad. U l-unika ħaġa li s-saraħ li moħħi u tipo unajt u iwa. Għax naf li u t-tifel tijaj mux għalaw. Għandu moħħu postu, eżatt. Le, u mux għalaw, t-tifel tijaj dal-waqt jitlaqu, t-tifel ġifiri l-ewel ċans li kollu. He's doing well. Allura nejt imma Malta, mux bitċajtet nejdilkom, xi kultant nisma stejjer. Maħmuġa, what do you mean? Maħmuġa backstabbing, dak tismani, vendikazzjonijiet, drama. teddit. Inti bisseta ma smajtix li ġara, per eżempju, inti smajta di li ġara. Kienem Isu episode ta' ipokriti. tal-biza. Isma. Daw telaw jamlu parti għawdex jidir li xismu kien tal-karnival, telaw jamlu il-banners, pannelli, telaw għamlu u l-poċċi. Għamlu l-banners, laqda sabuħom imqattajn. Reġaw telaw jamluhom, reġaw qattawhom l-om. Isma, Tal-biza. Imma dit taf minn fejġejja. Shit. It-tfal tal-lum ma jafux xinu ma valuri. Sawa? Jiena, meta kont għadni zaħir daqsom, ma kienieċ taddili minn moħħi illi jen, per eżempju, qed inkellem jew qed nargumenta ma bniedem ikbar minni. Sawa? U nibbatu jihdu fux kamandu, sawa? Għax jiena mrobbi bil-valuri u nġib rispett għalla volja nkun nixtieq ngħidilu. Illum il-ġurnata. It-tifel tiegħek kien jagħmel team party sewwa. U klab mimli. Kienu jaħxu jġerru hemmhekk ukoll. Isma' team parties. Teen. Madonna. Ismani. Isdek team party. I'm sorry. Ismani. U ovvjament aħna, jienu l-mara, konna morru pala supervision. U il-mara darba minnom tiġi fuq, kważi bidbu fajnija. Kienem 3 ġuventur, kem kellhom 13, 14, eti pejpu. U l-mara marret fuqhom. Ġowa. Le, ġowa. Eti pejpu ġowa, ġifiri eżinja. Le, pejpu sigaret. Imma ta' 13. U marret fuqhom, ismani. Itfidak is-sigaret. Xetta. Taf kif, one ma tistax pejb ġal-klab. U tu one, mandek xileta. Eżat. Wieħed daqshekk kien fiħara. Id-dor fuqa, għallint minni z-zoffox kemm għandek taħseb li jent. Il-mara tiegħi baqatek. Ja, aħna qabel konna mbulu taħtna meta jiġi xaħat. Iġifieri li rrid ngħidlek. Illum it-tfal tal-lum valuri u rispett zero. Issa dis leads to all the hassle illi hemm fix-xena. Għax dawn m'għandhomx rispett li wieħed lejn ieħor, aħna konna jiena Rubi, Joy u Roberta. Sewwa? Ma nix ngħidlek ma nix niġġiellu ta'. U le, fors. Ma jekk inti kollok Ma taħġ il-pika tejn. Imma kien ikun hemm meetings, dik id-data tiegħi. Eżatt. Ismani, xizzopetti ktepem. Stenna, ħalli għal-wara, ġeja, għabat jaġġerna, ġeja. Kontu intom. Konna, għana niftakar. It's by far, you four fi zmina intom l-erba kontu l-ikbar żgur. U kieku dak it-tifel għat jiġi jgħidli, jek jen konna għaboddu dak il-liba sigaret. U konni tfilu fajnejk, il-problema li da żmien memx repercussions ostja, u hemm dal-ħafna positive parenting bullshit. Li għal-ħares tikkastigati felax, ħessil talla, sorry. Għax qed nħaraq u sejron tangent differenti. Kontu intom l-erba, x'kontu tagħmlu? U konna nintaqgħu pereżempju kull quarter jew darbtej fis-sena. Mela, għandna did-data għandna meljen. Dik id-data ta' meljen. Prosit, għax ix-xena ta' clubbing. U kulħadd kien ikun successful. Eżatt. Wieħed iżjed mill-ieħor imma dika mbagħad kienet hemmhekk fejn tidħol il-pika biex min ikun l-aħjar. Imma mhux jiena nagħmel event fl-istess ġurnata ta' Rubi. Apposta. Apposta jagħmluhom ta'. Ma pika differenti intom. Illi per eżempju jkun hemm xi festa normali. Tagħmilha inti.
Inti biex jakxuk lilek, per eżempju, kien jgħituk parti fl-ewwel ta' Mejju, inti balla laboristi ġera, u kallura ma jiġik ħadd. Kulħadd imur id-meeting. Dak iż-żmien konna taħt in-nazzjonalisti. Dak iż-żmien. Ejtina l-istorja, għax di hemm storja wara jaħu pjaċir imma. Tajba di, Laqrejdilla. Ismani, issa ħajsmaw ħafna nies, ġifiri ma tantx hawn nies li jafu minn fejn ġiet hu pjaċir. Illum ħanejda pubblikament, sewa. Xi daqat metta ġifieri jien. Imma l-sħabi, jo. Wadda batajja, proset, għanna exclusive, scoop. Mela. Kont Berlin, kont għadni ġdid, ta' timur Red Bull Music Academy, bdejt niproduċi, nitgħallem, niproduċi, u kelli l-manager tiegħi li kien jieħu ssiebi. Mu qalli kien il-ħamis. Niftakar għax kien qalli mmorru ġada l-klabb flaxija. Cookies kien jismu. Iġġerru xulxina. Le. Isma di. Kollu libu. Di darba requisite, mux BDSM costumes, iġġerju l security. Isma, kien jismu Cookies dan, da kien jismu Cookies. U kif tidħol, kien hemm bawl, kollha Cookies. U jiena qatt ma kont mort l-ewwel darba. Sawa? U il-manager tiegħi ma qallix imma. Qalli hu waħda. Kienu billi bawid. Le. Qalli hu waħda. U jiena bħadd waħda. U kienet tajba. U għalla dort. Kien tfajta ġaħalqi. Imxejt sem dort tħanu oħra. Taf kif jagħmlu Maltin? Għadu waħda. Issa kien ċerma pelis Il-Maltin taf kif aħna mdorrin nitfaw fil-headbag. Insomma, u mwet ħadd oħra jien. U edin nuħdu drink u ekku. Għaddew nofsija 3/4 bdejt inħoss naqra. Il-lalla kienet nobaz. Insomma, u dal-baz demet jaskala. Imma ma nafx biex jien. Kif ma nafx biex. U beda jintelaq l-sini. U niftakar, kien hemm 4 nisa, qed jisfnu hekk u jien dħalt f'nofshom bla mistħija ta' xejn, taf kif. U dawnu mija, insomma, qed jisfnu. U l-manager dan Mark Rieder, dejjem. Għax jien ma kontx naf nitkellem bil-Ġermaniż għadni. Allura, huma kienu Ġermaniżi u jien minn għalija li qed isegwini qiegħed ħdejja biex ikun ta' interpretu taf kif. Imma u biex jara jien xi żappet ngħid taf kif. Eżatt. U bistiena himminna, u għet nisfema, u għettina, hey girls, you want to come for a ride on my black horse? Honest to God, ġiviri. Honest, taħle fuq tfal tijaj. Batajba prosa. U l-manager tijaj jinfaq jitħaq. U di bqajna lejn, u jien infaqt nitħaq u kolla, xin konta, jien ma għanf biex kontat nitħaq, imma taf kif. Dal-Birkin cookies, jien, ġiviri. Eżatt. Ma kienitx pjanata di. Insomma, u jieġi l-għada. Issa, ifna ħadd ma jippjana li ħajmur ġokla bu jgħid l-nisa you want to ride on black horse. Weed u mux weed. Le, ma għajt għax tandaħa, ovvijament. Ma għalux id-għaj li għabbat jiġri. Insomma, u l-għada. Immur l-office, insomma, u insib, kont mortart, insib kif tħalt, kull ħat jitħaq bija, men. La, xamil tal-mani, xamil, insomma. U l-manager tija għalli, we have to turn this into a trek. U jenet tuxiex, ma di, ride on my black horse. Għalli għetnejdlek ġenjali di. U insomma, u konvinċini. U morru l-studio. U bat il-mikrofon, insomma, bdejna n-rekordjaw. U dik kienet oriġinaljament. Ma kienetx inspira ruħek din il-mużika u pjaċir. U xi darba nsemmaħħir kon għandi l-original. Jiena nitfawa fl-aħħar tal-da. U kienet, ladies and gentlemen,
This is for all the horny people in the place. Welcome for a ride on my black horse. Alek ride me. Alek ride me. La tajba. Insomma, kif l-estejta bil-music u kollox l-estejnija kienet tajba. Imma bdejt nistħiju, bdejt nejdlu għetlu zgur biex ħatoħroġ diska. Ma tarax l-ewel diska ta' ħajti, ħatoħroġ ek ta' Insomma, u għalli mela, kif xħan għamlu, xħata, għalli diska talla, ġiviri, issa, id-deċidi inti. Pala klim, ġiviri. Pala klim, għetlu, għostjetlu tajt namel ġaġa bil-Malti. Jien, għalli, tajb, għaxina mord bil-Ġermania bit-tir, illi I put Malta on the musical map. Għalli, this is your moment. Ivvinta xaħġa. Yes. Insomma, u kontad nibdak il-bazz, taf kif? U ktibda li ktibt il-lyrics u... U dawarta ek, U dawarta ek. Kajba l-ġorta tal-BDSM. Ride on my black horse, taf kif għanillek jena. Ara, kif il-manager. Preparat time spoon ma lajx. Le, ċaċajta. Kieku ħriċta bil-ride on my big black horse. Kienet kun tajba, U bħala stage name Zorro billi babandana. Kieku fucking tal-kin kon toħroġ balla liri ġejjina li. Xuċu only fans. Imma aħna kellimna il-ħabib tijak u koll. U għet li daqħafna miegħek u għamilni lu intervista. U koll. Tuwal, pjaċir, din mużika mela zopjew. Mefe ħanibda. Jenu Armani nandoqqu fl-imkien zmin twil. Ara, kienet għada legali l-ekstasi, tista' dassi. Konna nibilaw vitamini, kolla konna nibilaw pompon, konna nibilaw. Superman, PlayStations, Twins bl-IVF, kolla konna nibilaw. 4 and 1, 41, il-numru 1 u 40. 4 and 1, 41. Mela kienna ħabib tagħna da Dennis kien jismu. Dennis l-ispiżjar konna ngħidu. Ma kienx hawn min jaqdi bħalu Dennis, U kien qalbu tajb, Mela darba nidħlu ġo klabb u jara ġuvni mistħi Dennis. U l-ispiżjar biex jaqaf jistħi dal-ġuvni qabad u billa l-żewġ pirubli. Għana jidilgħom, ma għajwa għafi jistri. Għaxa ma xie 3 sijat jirremet l-emerġenza u d-dim sal-ħanis. All the twos, 22. Name or shree. All the twos, 22. Is-sorrijiet. Tijak di Janet. Issa tara, għatin hossa. U mux over kun għawda trafik kollu men, daw il-roadblocks kolla, ma la darbi għabduna f-roadblock. U ġowa l-karozza kien nikta drogi milli ta' pizzerija. U l-pulok seħallewna d-dajn, għax birraħa ta' medicini li kena ħasbuna nurses. U daw kaw ma' d-demel, manki għafżawna għal-għuna roadblock. U siħbi Armani għandu problema doppja. Dak iwaffqu ħanka biex ċekjaw l-licenzja, għax ma l-ewwel daqqatajn jasbu indjan tal-bolt. House called on 23. House called on 23. Tinkwitax Janet. Dili ġeja. Zgur tijak. Għed inħossa. Ismint, mux għanda kif daħlilek il-pensjoni. Għax s-soppet gora oxħalek u l-labejja. Ice down first number. Tajba PJ. DJ Raids. CID negative. DRG positive. Għana konna nara li inti daqid barra. Dik kienet mistoqsija, you preempted it. Imma aħna smajna xi stejjer li inti tħobb titlef xi flights. Isma, kif nistaw nagħmlu biex ma tismaħx il-mara di? Kemm iġġilidna fuq.
Kem tlift flight sajti? Għala, xiex taħmel, ma mandekx il-ħin ħaq. Għajjena nkun, meta dak iż-żmien meta kont indoq ħafna barra, kont indoq Dumus, jaħinijiet. u kont bazzu. Ma konx nitlaq. 100%. Tipo, darba minnom, din ma nisjaqat u waħda mill-gbar kien di. Qed indoq is-Serbja, Novi Sad, u kell ejt is-sibt u kelli l-flight lura l-Berlin il-ħadd la da fil-ħodu. Imma bejn Novi Sad u Belgrade hemm isu satejn karozza. U l-flight kien fit-8 ta' fil-ħodu. U jiena il-qettilhom irrid indoq maximum sal-4 biex wara l-indoq nmorru l-airport u jkolli. U insomma u jien tant bdejt nobbaż dakinhar. Kont diġà maħħa ġifieri Le, mal-mara. Il-mara? Le, qabel di. Okay. Qabel. Fi żmien il-Ġermanja kont mal-mara jien. Okay, all right. Tajjeb. U niftakar qed indoq u inħares lejn l-arloġġ l-4 eskwart iż-żob ħajkolli nieqaf. L4 5 ħajkolli nieqaf. Moħħi dak il-ħin tani u xala żobbi men. Għajat l-promoter etlu ċempel l-airportista. Etlu ċempel l-airport. Etlu ċempel l-airportista u ibbukja li flight, the next flight to Berlin. Etlu mux ħammur. Etnu bazwis. U għamil sa 8 fil-ħodu ndo. Ix-xemx talat, kien hemm il-pool, maqbda l-klab tal-ġennisa. U insomma. U spiċċajt indoq fit-8, da ċempel vera l-airport, imma mkienx għalli x'kienet il-response. U jimbaqa jitħaq li bekk iġib li drinks, għaxina ma speċifikajċ il-rrit immur the next flight l-għada, dakinhar. Insomma, u għetlu issa għalfejn. Għatlu għemxie after hours jien. Għalli s-samorru, għalli għanna villa, għetlu s-matlu fixin il-flight. Għalli nar il-4. Iġġennin. Mux dak il-ħin, ġennin. Lada. Jew flasġija. Fixin il-flight me il-flight, għawa, mis-seri ħessja jissa. Inkelbek għada. Għada li ħeżel jabra. U għax kien hemm flights, Sunday u Wednesday, ma kontx naf. U niftakar, tant kien kont frustrated illi da u għed mill-promoters kellu piercing studio. U l-għada, ma kellix fehem, uru, għal-mort ħadni miegħu dal-lostja piercing studio. U dejna għara n-nis jippiersjaw, bum, bum, bum. Etlu għamillu għahda minn. Għalli fejti, detlu fejjaw. U insomma, u għamilta. Weġġajt, rajt lalla. Vera, tweġġajt? Weġġajt. Imma, weġġajt l-iktar. Ma weġġajt, mux naqra. Jaw għamilt minn daw ta' trajt. Issa biħa jadi. Għax da. Għassejtek homesick? Insomma, no, verġajt ġejt. Ismani, ħares. Ma tantx mort il-bot. Isma di, min armarit imma, min armarit. Dak, wara lejli doq. Ismani, u jiena rrit dil-piercing partikolari. U għamiltu point, I made it point, dik irrit jen. U da beda jiddeja jgħidli, ismani, dik mandiġ is-sajs tiegħek għax xoftej kbar. Beda jiddeja jgħidli. U għamili li xorta. U għamilta, insomma. U mort il-lukanda, flaxija u fil-ħodu. Tipo, ħarist fil-mera, u isma, forsi normali, taf kif inti meta tintefaxi daqxej, biex intefoti. Isma di, xinof sinar. ċempiltlu l-da, etlu isma, etlu ħaniġi saħdejk, etlu għax,
Għetlu inti fit li xuftej, għalli normali sebi, għalli għax tinkwieta. Għad bdin normali jien. Sar flasġija, xuftej, baqsa għasfaħ nitkellem. Sejjere, daqse. Insomma, la kelli l-flight fil-ħodu, għettir t-mur il-Berlin bil-forz, mort Berlin fil-erba u l-ħamis kelli n-mur ximkien ieħor. Taf kif għaxin kont nasal id-dar dak iż-żmien Berlin, per eżempju l-ħadd flaġija, u mbagħad jew l-erba' u l-ħamis nerġa' nitlaq biex immur x'imkien ieħor. Insomma, u kif wasalt Berlin? Kont batti train, xemmek mhux bil-karozzi, train żgħir. U għaft il-train station Zoo, il-main train station, għadam il-main train stations, u kont naf illi kien hemm piercing studio fit-train station, u għed ħammur men. Biex tara biex tajdlu. U kif tħalt? Il-piercer baħi ħares lejja, u dik kien l-ewel qataw, taf kiet għamilt fuck-up żgur. Għax da biex da skanta dan, illi da xoħlu. Kamera, eżattu. Għalli mandekx tgħidli, għalli tgħidli xej, għalli nafal xej, ħanġiblek assis għal-grisma. Għalli ejjalaw, ħanaqla lek dik il-piercing minna, għalli għax kiku għamilt. Nofs ta' nariħor, kienu jaqtaw ilek. X'kienu jaqtaw lek xoffa barra? Etnejdlek viola ġidda, sekk, għax kienet asira. Allura, was constantly pressing, tajba. Umbat għala ħeli, bżajt, U zgur li tibza. Ura, umbat għamilli oħra kbira, tajba għal xuftejja, u jisu għara sija rġit f'posta. Kienet impressata, taf kif? Jina missin għamme misluta ma' zobbi, forsi jifjamma li jikbilli naqa. Meta żewweġ armali tittaraja. Top catering dak iż-żmien dil-kumpanija kienet għadha tiftaħ dil-kumpanija ġoli użajt inti ma kienet famuża li dil-kumpanija tipo hekk naqra Laura Joseph Armani lilhom ġab u kera l-arja hekk kollu il-liquid u dal-affarijiet. Tara ħanka n-nies biex immux u jmur jiltaqa' man-nies għamel podium. Tron, actually tron. Birret carpet. Mela. Jikjujaw. Thank you. Eżatt, ma tlajċ, jien ma tlajċ ma tlajċ għalik. U niftakar, il-Juventin. Id-data ta' t-tiċtijaw kienet fl-loba vera importanti. U jien ma rix nitlifa. U għed t-tissa nara l-loba kienet xi, dak iż-żmien kienet iktar kmieni, kienet xi 7 ġaġek kienet. Ma kienet loba importanti. Kienet loba importanti u damu ġifiri, spiċajt wasalt fit-tieċ jiena xi l-10 u nofs il-11. U tiġbeda fl-erba, Tiġbeda fl-erba. Alright. U il-maret tila, għaltin kem ħantu ħrigalet tila smani, tila Joseph Armani, tila. Dak iż-żmien qed nitkellmu kemm ilu ġu. Ħanala 11 years dal-waqt. 11 sen ilu kemm kontati? 100, 150, eżatt. Għalex, 150 kieku tajjeb. X'100? Imma 100 kien tintajab ħafna. Eżatt. 80s kienu jgħatu 80s, mela. Ikollok ċans erġamur fit-tex ta' war kem tajtek jien. Iwa, le, issa nirrispondik, kellum nirrispondik sewa, ejja. Il-mar għettila Joseph Armani għettila, ifimni, għettila daħi kollu balla celebrities, kullħat t-tiħed, għettila mux ħana għannek, u għettila fuck it, għettila kombinazzjoni da ma tanċanna tiġijiet dis-sena, għettila għantu 250. 250 għettila marriċna għannek, Steff, għettila da Joseph Armani, u memx namel, u tajtu 250, insomma, u għaddit, u morna da t-tieċ, wasalt tartu laqqas il-ħad fucking pasta, mort burger kien dwara, għassema, mort li bax jitħab. Għax nafa l-istoria l-ekkat nafa l-istoria. U ġiviri, da sejke. Wasal it-tixtijaj, stidintu, bat li, skużani ħankun imsifer, għara taħsibx li bat li regal. Isemaw. Għara ġeja l-skuza. Sidi firmat. Mela.
Mela. Issa tajtek ċans titkellem. Issa, għax din, ħanejdlek wahda, ħanejdilkom, mela, din kemm il-darba kont mistieden fuq il-program fil-ħodu jena. Ma naf l-iskuza li Ismani, meta jistidnuni fuq il-program tijaw fil-ħodu, ma jkollix il-ħin li għandi issa, biex nejda. Ma ġara xejn. U dejjem fil-qosor. Ma issa għandit ċans li nejdlek, u nejdu l-kulħat, għax inti zbajt tafverina ma Malta kollha. Ġifieri, issa, mela, jien inti ma stidintniex biex inti ir-regal. Suppost. Ma stidintek xaqqa. Ma stidintniex biex inti ir-regal. Jien ma ta' skull li stidintek biex inti ir-regal. Le, mhux vera. Imma tinti bissejt, ġinti temmen daw il-karti li jitfaw l-ek. Mela, għal-dak dik, inti fuq l-invit, ma kien hemm, mhix qed nistidnek għar-rigal, imma jekk inti għandek jekk inti għandek nippreferi flus. Imma ħallina miċċajt kollu. Jien kont għadni ġej minn mit-tiġ tiegħi, ġi kont għadni frisk ftit wara żewweġ da. U fit-tiġ tiegħi, ismani, ħallina miċċajt. Issa għallek bdejt li kemmu kien kbir kelli 1,500 guest. Invitati. In total kien hemm 2,200 wedding crashers sewwa, għax mit-tiġ tiegħi kien event. Tista' timmaġina jiena. Din ħaġoħra li ma tanċ. Ftaħarna inqas wasal għal-punt. Zom wahda, sissandi ċans nejdom daw l-affarijiet. Mela, jien dak iż-żmien kont. Għandek naqalliba ċarċar maħal. Ismani. Dak iż-żmien kont biċċa waħda. Ma David Guetta jien. David Guetta kien ġej biex ikun ix-xut tat-tiġ tiegħi, sewwa. Ix-xut? Ix-xut. Tant kemm kien avveniment. Kemm tak regal David Guetta? Xejn. Xejn, kitiblu diskan love with myself. Ismani. Da, irċivaw email il-management tiegħu. Illi bdew għax kien hawn lajdut li ġej, jiena ma kont il-ħadd le David Guetta ġej għat-tiġ tiegħi sewwa. Yes. U imma li kjat di. Irċivaw email il-management tiegħu li jien qed nirriklama lil David Guetta li ħajdoq fit-tiġ tiegħi. U ma ħallewx jiġi. Imma insomma. Issa, qed ngħidlek kelli 750 invites equals 1,500 people. Mela inti jekk inti tistieden kollok 750 invites, tippretendi lura 750 presents. Cards. Issa ejja ngħidu 50 minnhom ma jiġux. Meta l-għada tat-tieġ jumej wara il-mara kienet qed tiftaħ il-cards minn 700 taf kemm kien hemm issa daw ġew kollha t-tieġ, mhux ma ġewx bħali, daw ġew kollha t-tieġ 483. Iġifieri. Allora rdajtu jien. Le, redaw, ismani. Redaw, irdajtu int, u kull minn ġim wara t-tixtija. Għala bibżob Ismani. Jena ħriġtu 150. Imma jena ħlift, li jek ma mmur stiċ, jekk ma mmur stiċ ma natix rigal. Dakinar ħalef. Inħraqtu. Ismani, ħanejdlek. Taf kemm kien hemm li ġew it-tiġ tiegħi. U ma tawnix, ġew it-tiġ ta' mhux ma ġewx bħal ma għamilti int. Xejn ta' jew inkella nsib kelli card good luck. Hu pjaċir fil-kardu. Isma, oħra, money order tal-posta ta' 20 euro. Money order tal-posta. Issa di biex immur insarfu jiena tiswini 40. Il-ħin, fimt. U tal-limt, ħlift illi jekk ma mmur stiċ ma natix. Għalta tiġrira. Jena u koll namiron daw l-affarijiet. Jena per eżempju ma mmurx funerali, għax fakin dak li jmut mux kajġa. Funerali. Ismani, le, zomma damma. Ismani. Plus ħaġoħra.
Jiena l-ħares dak iż-żmien meta kont fl-aqwa tiegħi. Jien kulħadd kien jistidinni biex jgħidu stiednu l-Joseph Armani. Alla ħares jien. Ma mhux hekk kienet il-biċċa xogħol. Inti ġenwin, issa nistid ngħidlek sorry, għedlek sorry qudiem in-nies. Il-nies ħajindunaw barra. Zom, ħanċempel l-avukat. Ħajkonna l-provi, żgur. Il-nies notar, ħanibqu intra. Il-nies ħajindunaw barra. Vera, tibqatomlu everyone, Il-nies ħajindunaw barra li dil-iskuża li ġibti hija fucking liba. Għalli li dil-iskuża. Isma' li mhux Jiena to be fair. Għax meta ċempet l-ewwel darba fuq ir-radio u kxifta dil-biċċa xogħol. Mhux darba. Mhux darba li kollu. Kull sena nfakkar jilhom il-nies. U issa la jsir iktar famuż it-tifel tiegħek. Nibda ngħidha lit-tifel tiegħek. Imma nissirek ta' kien jibba. Imma da s-sabiħa li iċempilli wara. U għalli jisma beqtlu għetlu mux biex nitċajta Armani, insomma. Jgħidu dil-iskuza. U dak il-ħin xin għalli dil-iskuza. Mijie skuża dik kien vera tinkun onest. Tinkun onest. Mijie skuża. Jiena ili minn day one, naħsibha bħalek minn jaf kemm joffenduni nies, jiena qatt ma mort. Qatt ma mort xtieċ u tajt rigal. Jekk ma mort xtieċ, ma tajtekx rigal. Le, ma supposta tiftit inqas u tagħti. Imma la zobbi, jekk jiena ħabib tiegħek kan niġi ntik ir-rigal either way no matter what. Imma nis fil-klassi tiegħi. Ma kellimhom nagħmel 3 snin magħhom fil-klassi laqas bonġu qatt ma jgħidu li fuq xillibhom u jibgħatu li regala t-tiċ. Aħseb wara lili, aħseb wara jiena. Yes, eżatt. Jiena ġast biex jgħidu kellna lill-Armani. So, ma tajtux flus il-JD. Ismani, JD redaw ġifiri mal-ħazin weħel it-tajjeb. Jena fortunat ħafna fajt. JD mal-ħazin weħel it-tajjeb. Tajjeb, ġifiri intu jelu din. Imma kontadni maħru għad. Fimt, ġifiri. Xkattini. Xitit. Intu jelu. Xkattin il-flus. Intu jelu. Mux xkattin il-flus, inti fucking xej. Għanna il-sotto zero li dejjem jiprovnilna il-goodies maħat xej, brother, ġvir għanna. Vera, għanna ħafna kell. Ringrazzaw ukoll il-Olympus Music li juħsibinna il-sound da li kollu qed taraw biex naslu f'widnejkom kollu provdut minn għandhom il-DK's Factory, Patrick Prince ukoll għal da xej hekk phone cases tal-ustja oriġinali. Online intimates tal-lizzetta taħt sexy li jibdolna u għanna u kolla u għek A to Z tal-electronics li tuna għanna l-laptop għanna del condition u fl-axar mill-axar il-Matt Photography għaw għek Matt Dash Photography sibu fuq socials kolla. Da kollox. Imma yes, that should be it. Guys, once again, tiftakru followjana fuq socials, kullimkien YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify, we're everywhere. Abbonaw għal Patreon, femmek li kolkom naqa content speċjali, kollox li jedna fil-program ta' Armani li stajt fan għal-ħabs. Hemm ċans li kun jgħad fuq Patreon da. ċans enormi, u hemm ħafna content ieħor. But anyways, guys, thank you very much once again, Joseph Armani! Xoftok, reġat kibritlek meta mort ir-Russja biex jabali lajt. Ġektu, this is my money. Jabad li d-seba. Jiksiruli. U waqt li għati sawtuni, nara. Lil-sħabi doqqu l-qampina. Isma jimma nafx kif torqot miegħu l-mara. Ġejjin Bl-ikbar rispett. Isimawni. Xilli bajnek minnkom. Kam għandek followers fuq kam għandek? Li għamel Joven ma tamlux inti? Top 10, eja, Joe. Kienu, meta kienu tnejn. Tara l-posts coming from the best of the island. Indi zoppint, man. Kif ħajoħroġ u d-dimi Fimt! This is for all the homies in the place. Welcome for a ride on a black hole.